Beda l-ġuri fil-konfront tal-imprenditur Jorgen Fenech, is-suspettat mandat fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Il-prosekuzzjoni qed takkużah li kien kompliċi f'dan l-omiċidju brutali li fi-16 Ottubru tal-2017 ħasad pajjiż. Fenech qed iwieġeb mhux ħati. Il-jum fawla 22 beda fit-8:09 ta' filgħodu, meta skatta l-proċess tal-għażla tal-ġurati, 9 b'kollox u 6 riserva. Għal dan il-ġuri ssejħu mijiet ta' persuni, bosta ġew eżentati għal raġunijiet differenti. Il-proċess rigorus tal-għażla sar wara l-bibien magħluqa ħa madwar 5 sigħat. Il-jum kien ikkaratterizzat ukoll minn waqfa temporanja meta ġurat li kienet diġà magħżula ħassa ħażin. L-imħallef Edwina Grima soktant bis-seduta l-ħabta tal-4:09 war nofsinhar. Fl-awla ma kienx hemm fejn toqgħod labra, preżenza kbira ta' ġurnalisti lokali u internazzjonali u raba tal-vittma. Fil-bidu tas-seduta l-familja Caruana Galizia ntalbet toħroġ barra mill-awla għax mistennija jkunu xhieda fil-każ. Is-seduta komplet bil-qari tal-att tal-akkuża lil ġurati. L-ewwel kap jakkuża lil Fenech kompliċità fl-omiċidju volontarju ta' Caruana Galizia. It-tieni jakkużah b'assoċjazzjoni ma' persuna jew persuni f'Malta bilan li jagħmlu delitt f'Malta. Il-ġurati nataw kopja tal-akkużi fihom id-dettalji ta' dak li allegatament wassal għall-assassinju. Id-dettalji jistabbilixxi x'ġara dakinhar tad-delitt mill-punt li l-ġurnalista ħarġet mid-dar sa wara l-esplużjoni. Tidħol fid-dettall ukoll tar-relazzjoni li kellu Fenech mal-aħwa de George u Alfred. Qed jiskontaw pina tumor il-ħabs. Jissemma wkoll l-intermedjarju Melvin Teuma li kien ingħata l-mafra presidenzjali wara li kien ipprovda lill-Pulizija provi u evidenza b'saħħitha biex il-Pulizija setet tibda proċeduri fil-qorti kontra l-allegat mandant u l-persuni l-oħra li diġà nstabu ħatja tal-omiċidju ta' Caruana Galizia. Matmiem il-qari li mħallef Grima għamlet l-indirizz tagħha li ħa madwar 3 kwarti. Matulu l-mħallef fissret li ġurati l-importanza tal-irwol tagħhom qasmitilhom ktejjeb biex ikunu jafu x'inhu mistenni minnhom. Indirizzathom bħala l-imħalfin tal-fatti ta' dan il-każ u fakrithom li l-ġudizzju tagħhom għandu jkun imsejjes biss fuq il-fatti preżentati. Saħqet li d-deċiżjoni tal-ġurati se tittieħed bbażi tal-provi li se jinstemaw. Qaltilhom li jridu jinsew dak kollu li qraw u semgħu barra dwar dan il-każ. Enfasizzat li minkejja li dan huwa diffiċli, il-provi huma biss dak li se jiġi presentat fl-awla mhux dak li jafu sa issa. Millum stess il-ġurati jinqataw għal kollox mill-ħajja ta' kuljum u fuq kollox ma jistgħu jagħmlu ebda użu minn tamir elettroniku. Intant l-avukat difensur Charles Merċija talab biex xut meqjusa sensittivi għal każ jinstemaw wara bibien magħluqa għax sostna li r-rapportaġġ mill-midja jista' jxekkel lil xut futuri. Madan kollu l-imħallef qalet li dan għandu jiġi evalwat skont il-mertu tax-xhieda stess. Id-difiża mmexxija mill-avukat Merċija, Gianella De Marco u Gianluca Caruana Carin. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-avukati Godwin Cini, Anthony Vella u Danica Vella mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Il-ġuri jissok tal-4 fid-9 ta' filgħodu.